Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Meta morru nixtru jiena sirt nara miktub gluten free, imma aħna ma nixtrux minn dawk, imma x'inhu gluten free? Il-kelma gluten free fuq prodott ma tkunx tfisser allerġija l-qamħ. Tajjeb gluten hija proteina li ma tinsabx biss fil-qamħ, ma tinsab ukoll fil-barley, tajjeb fir-raj u prodotti oħra. Ġifieri importanti li wieħed jiddistingwi bejn allerġija l-qamħ tajjeb li teżisti ma tantx hija kwantifikata għax ma nafux kif eżattament nagħmlu diagnosi tagħha, imma gluten free tajjeb għandha diagnosi speċifika u l-gluten tajjeb ma tinsabx biss fil-qamħ. Ġifieri importanti li wieħed jiddistingwi bejniethom. Gluten free huwa prodott li jista' jieħdu kulħadd tajjeb imma ovvjament daw il-prodotti speċifiki huma għal persuni li jbagħtu minn din il-kundizzjoni jgħidu celiac disease. Is-sistema immunitarja tal-ġisem hija magħmula apposta biex tikkumbatti kontra fatturi li jagħmlu ħsara lill-ġisem. Persuna li tkun allerġika għal prodotti tal-gluten, is-sistema immunitarja tal-ġisem tibda tikkonsidra dan bħala xi ħaġa ta' ħsara. Fil-passat din il-kundizzjoni ta' celiac kienet xi ħaġa li titwieled biha u fil-fatt id-diagnosi ssir meta jitwieled. Ma' żmien issa diagnosi saret li kważi tista' tiġri f'kull mument tal-ħajja tiegħek. Għandna nies ukoll li huma 70 sena fimt li jiġu bid-diagnosi. Importanti tajjeb li d-diagnosi ssir ma' tabib, tajjeb id-diagnosi ssir minn ċertu testijiet tad-demm u koll jista' jsir ukoll istrument biex wieħed ikun ċert illi għandu din il-kundizzjoni. Ma ssirx food intolerance test imma hemm ċertu testijiet partikolari. Importanti wieħed jitkellem mat tabib għal ċertu sintomi, sfortunatament hawn nies ukoll li għandhom il-kundizzjoni u m'għandhomx sintomi, għalhekk importanti li wieħed jara l-istorja kollha tiegħu medika biex wieħed ikun ċert illi għandu din il-kundizzjoni. Wieħed irid joqgħod attent fil-mod kif jikkontrolla din l-allerġija. Illum wieħed isib bosta prodotti adattati għal dawn in-nies. Imma meta pereżempju dawn in-nies imorru jieklu f'xi restorant jew inkella jkunu mistednin għand xi nies oħra, hemm xi prekawzjonijiet li għandhom jieħdu? Wieħed irid jifhem li din il-gluten, din il-proteina, meta tiġi konsumata, u anki ammont żgħir jista' jaffettwa is-sistema immunitarja tal-ġisem. Biex nagħti eżempju, ħafna mill-prodotti legalment irridu jkunu inqas minn 20 parts per million. Meta ngħidu parts per million, ifisser isek għandek 20 boċċa minn miljun. Ġifri jekk din l-20 boċċa għal xi raġuni oħra tispiċċa fil-platt tal-persuna, din tista' tibda l-proċess u jista' jkollu l-persuna sintomi jew inkella jkun qed jagħmel din ħsara fuq l-intestini tiegħu. Għalhekk meta wieħed ikun qed jiekol jew jiġi mistieden x'imkien jew inkella jkun ġo restaurant, importanti li l-awareness u anzi jkun hemm apparti mill-awareness ikun hemm ċertu sistema in place fejn wieħed joqgħod attent għall-contamination. Jiġifieri anki jekk wieħed jagħmel marfa tajjeb ġo l-butir tajjeb fejn dak il-butir intuża f'affarijiet oħra, dan ukoll jista' jagħmel effett il-persuna. Ġifieri din hija daqshekk wieħed irid joqgħod attent għaliha. Grazzi għal mezzi li nsibu llum, persuna allerġika għal gluten tista' tkompli bħajjitha b'mod normali. L-importanti l-prekawzjonijiet u li l-persuni qrib tagħha jifhmu sew il-kundizzjoni ħalli bekk ħafna riski jiġu evitati. Sissa il-kundizzjoni tas-celiac hija xi ħaġa permanenti. Once li jkun hemm id-diagnosi, l-unika treatment li hemm huwa li wieħed isegwi din il-gluten free diet.
importanti li r-relatives tajjeb u l-persuna minnu nnifsu jkun konxju ta' xi tfisser tajjeb u jkun konxju tas-surroundings tiegħu. Kif għadt inti tajjeb ħafna drabi il-prodotti hemm jeżistu tajjeb these days u qed joqgħod attent kif qed jikkonsuma dawn il-prodotti u kemm qed jikkonsuma minnhom. U wieħed irid joqgħod attent ukoll għal meta qed jissoċjalizza, meta jkollu parties u li wieħed jistaqsi ċertu mistoqsijiet bażiċi għax xi kultant nassumu li wieħed tgħidlu gluten free u ovvjament taħseb li żgur gluten free. Imma ħafna drabi wieħed irid jara li il-mezzi tal-gluten free mhux kemm telimina biss il-qamħ, il-barli u r-raj imma wkoll fil-preparazzjoni ta' dan tal-ikla illi ħatkun gluten free. Tikka aktar dwar saħtek. Huma miljuni n-nies madwar id-dinja li huma allerġiċi għall peniċilina. Ħafna minn dawn meta jikbru ma jibqgħux allerġiċi, però studju li sar dan l-aħħar juri li dawn l-individwi xorta waħda jibqgħu jibżgħu. Jiġri hu li meta xi tfal jingħataw xi antibiotiċi li forsi jikkawżawlhom xi raxx, jista' jkun li t-tobba jaqtawha li allura it-tfal huma allerġiċi. Dan l-istudju li sar fl-Istati Uniti jgħid li hu meħtieġ li jsiru xi testijiet speċifiċi biex jiġi identifikat jekk verament hemmx allerġija jew le. Il-peniċilina tinsab f'bosta mediċini komuni. Hija ħasra li huma ħafna l-persuni li peress li ma jiċċekkjawx ikunu qed jirriskjaw peress li ma jeħdux il-mediċina li suppost. Għalhekk hu tajjeb li wieħed ma jiddeċidix mill-ewwel dwar l-allerġija, imma minflok jagħmel it-testijiet li suppost ħalli bekk jiġi stabbilit jekk hemmx allerġija jew le. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.